Tlaqna, a day in the life. Jien wen Camilleri, u flim kien maħabib tiegħi Peter Borg, riġna b'lidea biex inqattaw ftit ħin maħbib oħrajn fix-xena tal-entertainment f'Malta u naraw kif qattaw il-ġurnata tagħhom bħala ħaddiema professjonali f'din l-industrija. Kull ġimgħa ħaniltaqgħu ma' artisti li bħali u bħal Wayne għandhom passjoni kbira għax-xogħol tagħhom. Ħanamlu dan biex nispiraw l-artisti tagħna u nurhom li karriera f'din l-industrija tista' tkun possibbli. A day in the life. You know, in Camilleri, guitarist, music producer, and the studio. Mistet, għi xitfall, performer, guitar tutor. Na, kollu xena naċċenna, se. Dajtien doqi gitarra, ma t-kelli xieħ mistax. Kontanni f-sekondari, niftaka kienġi hobby tijaj, kienġi għab gitarra elektrik l-skola, u kien daqbija, u spiċċaw rini x-chords, u kont spiċċaw xrajta dik gitarra, minn għandu. U għajni praktisja, kull jum ritual. Tipprova, dejjem tippruvja, dik is-sigrid naħseb. Laqgħod ma tgħid li inti ma nadix pereżempju tajjeb qatt. Dejjem tippruvja, dejjem u għandi sallum, kuljum ri naqbad gitarra bil-forz. Tħalt f'din l-industrija full-time ċikka, jien għamilt ħafna snin inqasam litri. Għandit post minn ħafna snin. Dejjem indoq mal-bands. Un-baddej naħt il-lessons, għax dow jisaqsun jgħal-jom il-lessons, dajn għajt fajna. Dawu bdejt n-nuri xie erba kors s-fiex ta' l-ħbieb, u minn. Dawu bdejt għajt jismaġiex. You don't get a grip of it. Għallum il-ġurnata namil online. Nallum online, nħu għas, tan dafna tfal. Niprofan daħlulum ġurra, sum li jizir praktisa kull-jum. Nħom nikumpara ma bniedem mhux li jibda l-ġim u biex tibda tara r-riżultati ma tarhomx billu mal-għada. Tarhom over a span of time. Però ma tarhom imbagħad it's a very, very lovely feeling. U dik l-importanti li ma taqtax qalbek naħseb. Jaqad ma qtajt qalbi sissa. Ara biex titħol f'din l-industrija fil-każ tiegħi, jiena qatt ma stajtx naqbad u ngħid isma' nidħol fiha mill-ewwel, it was a process. U bad ovvjament ikollok xerti u sitwazzjonijiet tal-ħajja li you're in the right place at the right time. Bħal pereżempju darba minnhom jien niftakar kont indoq ma' band u konna qed indoqgħu xi ħaġa tal-ħobs, tal-qormi. U niftakar wieħed mill-band members kien actually Sigmund, kien bit-trumpet. U naħseb oġobtu naqa kif indoq jien, għax, you know, jgħaftu, inti l-importanti meta ddoq, mux li tuħu pjeċir inti biss, li inti jgħat tuħu pjeċir, per you are giving that energy out to even if you have five people in front of you. Għabu kata najlek, minem, għax unbat, dak jizmin kienu ta' da' kif ħatibda r-orkestra, kien għalli smaħna meċa ħagġa. I was at the right place at the right time. Ifem, mux industrija faċli. Jiena kieku, għalija, kieku kien għanet apparil il-bniedem ta' 20, najdlu studja, in the meantime, as a parallel, li inti t-studja xi ħaġa akademikli li inti tajt għandek backup plan, for in the meantime, you take music seriously, just a series. Gitarist respirawli. Għansem il-lokali. Fuq net naħseb hemm wieħed minnhom huwa Steve Borg, li mbagħad kont tanni żgħir, kont imur nara l-kunċert, kont narah. International artist, spiċajt indoq miħu. Fanum spiċajt indoq ma b'nidem miħu, għitarist, incredibly rej, merġija. Spiċajt indoq miħu u koll, thankfully u lakili. Kien għam s-serb tal Winter Moons, amazing, kien veru, kien jaf xinu jgħamil. Internazzjonali, ma t-għam miljon, ma t-għat tibda minn Hendrix, ma t-tibda minn Jimmy. Għax he is the source, għali għajn. Għal Van Halen, għal dawl għidarist kullħat, jizammilek il-Hendrix. For a reason, għax. Hietu. Leħ, zgur leħ. Leħ, narom il-level taħħom dejjem nibqa' nħares il-fuq tal-limt minn għandu. Imma jiena kritiku ħafna tal-affarijiet li nagħmel. Jiġifieri ma nafx xi ħaġa tajba jew ħaġa ħażina. Imma daw in-nies li spiċċajt indoqgħu anke meta spiċċajt indoqgħu magħhom jagħmlu kollox sewwa jiena naqgħod trascurat. U kien jgħid li pereżempju Steve, kien jgħid li għax jgħid traskurat, kien jgħid li ħajt kienx tagħmel. Pala Signature Sound inħobb ħafna l-gain u distortion.
La veġġi li kom ċirkostanzi li I overdid it, u naħseb għalli sal-lum, imma hekk nieħu pjaċir indurin. Fejn hu nħobba l-power ta' distortion, that's beef to it. Nħobb ħafna doq akustik ukoll, ħafna ħafna għax imbagħad hemm minestra mal-ieħor, tafi f'daqqa jkollok kapti tiddoq, heavy sound. U daqqa jkollok kapti l-intimity, l-intimità għax kif tajt tal-akustik gitar, which is another beautiful aspect of it. Għaw tħamil tgħadġuġija u taħwida li tiġi inti. Naħseb at this stage even host li għandi particular sound. I'm happy. Dejjem tipprova timprovja diki li qatt minn tifferħan u tajt jien tajjeb. Jien tal-aqas hekk nirraġuna, jien qatt wara rani tajjeb li ngħid ġieli nara xi solo pereżempju ngħid tajjeb ħareġ li, imma that's what I saw. Ara, il-kwestjoni ta' image mhux image, jiena ma nimmix li bniedem kollu image jkun naturali, jiena ma nħoss li għandi image. I hate the word actually. Jiena I just feel me, jiena tajlix nixxilek jew nilbislek qalsiet final min jilbishom. Ma jiena ħossi komdu bel-bottom, jiena nafi li nilbis bel-bottom jiena ta' kelli 16. Bajtaġi, if it ain't broken, don't fix it. I feel comfortable, but that's it. Ġili nidħol ġi xi ħanut jgħid li jaw hemm x'għandek nagħmilu waħdek u ma nagħtix każ. Fuq l-aspetta l-ħajja naħseb hekk. Mela, jien għandi ġi studio, għandi wieħed id-dar. Però nies l-industrija li kellhom studio id-dar qaluli qabel m'għamiltu dak. Jiena dittu separat minn mad-dar. Ħalli jekk irrid meta inti jkollok studio id-dar il-problema hi li ħadd jidħolġu fih aktar u ħajġi addiction naqra. Però dak kellu saħ aktar lessons. U biex nirrekordja late at night, biex fil-headphones u kollox. U għu nuknu saħ biex jisni għandi uffiċju ieħor u biex jikolli different ambient u different sounds u nċekja l-mix li nagħmel hemm biex nipprova speakers oħra, you know. Biex jikolli naqra options, inħobhom options. Kemm għandi gitarri ma nafx. Ġieli nipprova jnoddhom u mbagħad ninsa xi waħda l-ewwel hemm u ngħid irħilu. U allura m'għandix number specific. Kulli kien inħobb kulli l-gitarri, inħobbu ħafna l-gitarri. Għandi gitarri veru tajbin, over the years il-ħoss tagħhom, mhux bil-force expensive gitarri, eh? Li ma' żmien għadet li njama u ġew jinsemgħu partikolari. Kull ifhimni, meta jkollok collection, jew tkun tiċċieq tagħmel collection, moħħok hemm ikun. Ma ta' tikollok xaġa ġemma xaġa u tajt jien issa target li jmissi għadik. Le jiena taf xini l-isbaħ ħaġa ta' collection, per eżempju ġili jkun se jirin duq ximkien u jiena d-dartija għandi l-gitarra qedim fit-taraċ. U ġili fal per eżempju nis normali jgħazu lek l-grafata jgħu z-zarbu jinnna fil gitarra l-lum għan duq b'dik jew b'dik jew b'dik. Tafi? Tini ferħbi. L-istess għal-bil-bottom. Jien għandi ġiex it-tfal, għandi ġiex t-fajliet l-ġurnata insomma 13 u 11 kien ma' Amerikaja. Ma' qatt ma' tfajtilhom pressure, jafri meta jiġu għandi għandhom il-gitarri kull imkien jekk iridu I'm more than. Kien hemm żminijiet, momenti li għandi memorja tagħhom li jew kantaw jew jippruvaw doq il-gitarra ma' rridx nitfalhom pressure. Jekk tiġi l-ġurnata tal-ġen jekk ma tiġix ma' ġara xejn. Għall-ikbar proġett li qatt għamiltu huwa danu. Wadan għandu għadni mandiċ release date imma fil-viċin. L-album tiegħu għuni The Heart Can't Tell da ħdimniħ jiena u Peter Borg, il-co-producer tal-album, protiġi miegħi. Ħdimniħ anka f'xi sessions peress li kien żmien li ma stax niltaqgħu ma' nies, nibgħatu l-files li xulxin u mużiċisti jibgħatu l-files u fil-fatt iddokumentajnieh ukoll. U mal-album għandu joħroġ ukoll il-viżif tiegħu. Ġifieri xi qed tkun xi ħaġa għalija kbira li inti l-album kollu ħajkun visual ukoll. L-album huwa stil varjat, m'għandix huwa instrumental, għandi ħafna mistennin fuq, ħafna guest musicians, saxophone, trumpet, gitarristi, bassist, drummer wieħed, Robert. I'm very proud of it. I'm very proud of that. L-aqwa ħaġa li tagħmel bħala mużiċisti li dejjem iddoq ma nisaħjar minnek, jien minn hekk tgħallem, taġ dejjem ħadd titgħallem.
dejjem ħadd titgħallem ma tibnu aħjar minnek. Imbagħad ovvjament you bond with a certain musician li qalbżon ma jkunx tal-livell tiegħek, ma jkun hemm chemistry. Kif tibda l-ġurnata? L-ġurnata tibda fanilena f'kafe, naddaf fejn jagħmlu bżonnijiet tagħhom il-klieb għax għandna tliet klieb li kien jeħilsu kien fil-ġurnata. Imbagħad kafe ieħor u naraw xi għandna lessons u naraw xi għandna emails. Waqt li nagħmlu din nipprova noqbdu gitarra nagħmlu exercises biex nwurmjaw insomma. Hekk għax ġest tuki xejn tagħmilhom biex ta' bilfor. Imbagħad nibda lezzjonijiet, jew ukolli meetings online lum ġurnata l-aktar dinamik. Tikta bażikament. Tu nibqa' dejjem bis filgħaxija, jew xi barbecue. Jew niġi sawnek sal-studio. Għamil naqxoraw, nuhu pjaċir, għal-kwiet. Challenges li tkun self-employed hemm ħafna. Dejjem għandek dik il-naqra biża li mhix ħadd onora l-commitment li jkollok ovvjament affarijiet li jkollu kulħadd, għax inti jekk taħdem ma' nies għandek paga fissa fil-bidu tax-xahar. It's very assuring. Imma bil-mod il-mod tibda titgħallem, tibda tagħżel ix-xogħol li tagħmel, għalhekk ma tarmix lilek innifsek. Bżom naqra prezz li fajt huwa ta' xogħol li għamilt intu mhux ħadd mur id-doqsi, inti ħadd tieħu 30 sena esperjenza miegħek. Għax inti faċli tajt hawn doqsija, imma li inti għandek imbagħad dak il-know-how tal-biżniss dak ma jiġix dak ħadd ma jellumulek hu, dak ħadd ma jellumulek. X'fieri tsuq l-experience. So when you're paying for a musician, you're paying for the experience and the work over the years li għamil dak il-musician.